Għal sen oħra eluf ta' persuni attendew għall-edizzjoni tal-Karnival tas-Sajf, organizzat minn Festivals Malta wara nuqqas ta' 3 snin minħabba l-pandemija. Din l-edizzjoni bis-sem ta' 11 karru kienet mifruxa fuq 3 lokalitajiet Birzebbuġa, San Pawl il-Baħar u Marsa Skala bil-kollaborazzjoni tal-kunsilli lokali rispettivi. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici qal il-Karnival tas-Sajf huwa opportunità oħra biex jiġi esebit it-talent kbir li għandhom l-artisti Maltin. Minnaħa tiegħu iċ-Chairperson ta' Festivals Malta Aron Zara esprima s-sodisfazzjon għal fatt li wara nuqqas ta' 3 snin il-Karnival tas-Sajf raqat tendenza numeruża ta' Maltin u turisti. Elenka kif it-turisti preżenti wrew interess lejn dak li ġie provdut matul l-aħħar jiem, tant li kienu bosta li staqsew dwar il-Karnival li jsir f'Malta fil-ġranet ċitwin. Il-Kap Eżekuttiv ta' Festivals Malta Franza Ġus ukoll tenna s-sodisfazzjon għall-ispettaklu artistiku mill-aqwa li l-Aġenzija setat toffri. Sa dan it-tant ħabbar li l-Karnival ta' Malta 2024 se jseħħ bejn id-9 u 13 ta' frar li ġej.